hemm! L-ewwel 6 serati tar-rally tas-satira politika għaxek huma kollha fully booked. Matul il-weekend li għadda tellaw l-ewwel 3 rappreżentazzjonijiet fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kollha ntlaqgħu tajjeb, b'dawk preżenti jiddevertu ruhom bil-botti politiċi u ġbid tas-saqajn. Il-tema prinċipali huwa s-servizz il-ġdid tat trasport pubbliku. Li jibqa' nfakkar għall-arriva u ħanajdilkom eżatt bħall-arriva għax il-wedi li jagħmel dejjem ġejjin u qatt ma jaslu. Il-politikanti wkoll mhux qed iħilsuha ħafif minn għaxek ta' din is-sena. Kemm deputati nazzjonalisti u anke laburisti jisfaw fil-mira ta' din is-satira politika. Fost atturi li din is-sena qegħdin jieħdu sem f'għaxek hemm John Bandi, Crisandra Ġus, Joe D'Amicoli, Mary Rose Mallija, Joe u Veronika Farrugia, Ian Fenech u Dominika Aquilina. Sa ninterpreta jew inkella ħanidu hekk ta' xi ħadd fil-Parlament għandi biċċa ħanitkellem ma' xi ħaġa li niżguri mhux se tiġihom f'rashom ma' min ħanitkellem. Għandna biċċa oħra mbagħad rajna films ta' Chuck Norris fuq u maħjar ma niżvela xejn. Fimni min ġi sena l-oħra jaf x'gost ħa? Nispera li min ġi sena l-oħra jmexxi il-kelma ħalli jkollna żjed ħafna nies mis-sena l-oħra u jkun suċċess ieħor pas-sena l-oħra, ma min ġej mhux ħajdispjaċih, żgur mhux ħajdispjaċih. Hemm dawk il-battuti kollha ħelwi, hemm battuti verament li min se jkun hawnhekk se jieħu pjaċir bihom u hemm fejn min se forsi se nħassad xi ftit imma l-ħasda se tkun ġifieri komika se jistennew xi ħaġa stramba. Din is-sena żgur mhux se tkun qaj pas-sena l-oħra, atturi bravissimi kollha li aħna, kollha tal-esperjenza fuq il-palk u din is-sena wkoll hija sfida oħra għaliex il-kidba hija tajba, hija mexxejja, hija kritika, hija play illi qegħdin nieħdu gost aħna l-atturi nagħmlu. Allura tieħu gost inti tirreġta waqt ir-rehearsal żgur li min ser jattendi wkoll ser jieħu gost. Ejjew ħudu pjaċir iddevertu magħna għaliex għaxek. Il-kitba direzzjoni ta' għaxek hija ta' Crisandra Ġus fil-waqt il-mużika hija ta' Joe D'Amicoli. Wara l-inbijaw il-biljetti kollha tal-ewwel 6 serati ġie deċiż li ssir rappreżentazzjoni oħra nhar il-Ħadd 25 ta' Settembru fid-9 ta' filgħaxija. Il-biljetti jistgħu jinxtraw miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Ħamrun jew minn One Complex il-Marsa.